Il-mod kif il-gvern ta' Joseph Muscat aġixxa fuq il-każ ta' persuna li nżamm arrestat bi żball u tressaq il-qorti mhix librejat li ma wettaqx juri nuqqas ta' kontabilità u serjetà fit-tmexxija tal-Gvern Laburista. Dan qalu l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Jason Azzopardi li f'kummenti lil dan l-istazzjon fakkar ukoll li Silvio Xerri, il-Chief of Staff tal-Ministru Manuel Mallija, għandu impjegat tiegħu li qed fuq il-bord tal-Pulizija li qed jinvestiga dan il-każ. Dan minn barra li l-membri l-oħra ta' dan il-bord kollha għandhom rabtiet kbar mal-Partit Laburista. Fuq dan il-Police Board hemm impjegat tal-kap tas segretarjat tal-istess ministeru li ordna l-inkjesta li għandha tkun indipendenti. Il-poplu għandu dritt ikun jaf, iva. Jason Azzopardi qal li l-interess tal-Oppożizzjoni huwa li jkun hemm trasparenza fil-ħidma tal-bord tal-Pulizija u li dan isir mingħajr intħil. Nindikjara l-interess tiegħi u tal-Oppożizzjoni li dan il-Gvern iżomm mal-weda ta' accountability f'kull ħin u mument kif qal qabel Marzu. Niddikjara l-interess tiegħi u tal-Oppożizzjoni li dan il-Gvern iżomm mal-istandards ogħla ta' imġiba politika li wiegħed qabel Marzu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar jiem iddikjara li ma jara xejn ħażin li Chief of Staff tal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali ikollu laqa mal-vittma minkejja li l-każ suppost qed jiġi investigat mill-bord tal-Pulizija. Laqa li għalija kien preżenti Charles Attart iż-Zambi, persuna li kien instab ħati ta' reati u kundannat mill-qorti fuq l-attentat ta' qtil tal-eks ambaxxatur ta' Malta l-Unjoni Ewropea Richard Kakija Caruana fl-1994. Anke f'dan il-każ, f'kummenti li dan l-istazzjon Muscat iddikjara li ma jara xejn ħażin. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li b'dawn il-kummenti il-Prim Ministru konferma fatt mill-iktar xokkanti li għalih m'hemm xejn ħażin li uffiċjal għoli f'Ministeru jitkellem ma' wieħed mix-xhieda prinċipali f'inkjesta suppost indipendenti.